Din kienet it-tweġiba tal-gvern għal kriżi marbuta ma' traffikar ta' droga f'pajjiżna. Is-sitwazzjoni hija dik li hi. Wara iż-żieda fil-każi ta' abbuż ta' droga l-Ministru Michael Falzon għalilna biss li s-sitwazzjoni hija dik li hi. Dan wara li anki saqsejnieh dwar dak li qal il-Maġistrat Joe Mifsud meta tenna fil-qorti li f'pajjiżna nibdet kultura ta' mewt. Maġistrat Joe Mifsud fil-qorti qal ukoll li nibdet kultura ta' mewt sfortunatament f'pajjiżna minħabba droga. Issa, bħala gvern se tkun qed tagħmlu. Ma nistax nikkummenta fuq dak li għajt maġistrat tajjeb, ġifieri anka jien avukat anka per korrettezza ma nħoss li għandi niġġudika b'xi mod dak li qal. Ma l-istess sentiment tal-maġistrat jinħassu wkoll minn qatt ta' poplu Malti Wawġi biex niftehmu l-bosta Maltin u Mawġin? Is-sitwazzjoni hija dik li hi, sitwazzjoni komplejna naħdmu fuqha, komplejna ninvestu fuqha. Studju uffiċjali preżentat mill-Pulizija wara kif l-aħħar snin kellna żieda ta' rapporti fejn tidħol żieda fil-każijiet rapportati b'rabta ma' droga. Meta saqsejna lill-Ministru se jkun qed jagħmel il-Gvern dwar din il-problema, Michael Falzon għalilna biss li se tissokta il-ħidma. Se tkun qed tagħmlu bħala gvern? Inkomplu fejn diġà ħdimna nibqgħu ninsistu nibqgħu naraw li nagħmlu dak kollu li huwa possibbli. Saqsejna wkoll il-Ministru dwar id-droga sintetika u l-Gvern se jkun qed jagħmel biex din il-problema li tant taffettwa żgħażagħ tittaffa. Bil-Ministru jgħidilna li kull dipendenza hija ħażina. Kull dipendenza hija ħażina, għax meta inti tkollok addiction inti jfisser li ma għandek il-kontroll tiegħek innifsek. Irridu naraw li kull wieħed minna f'dis-soċjetà ikollu dak il-kontroll. Fl-ħarjem is-sit Laven Malta wettaq rapportaġġ li tefa' dawl fuq il-purità ta' droga f'pajjiżna bid-drogi sintetiċi kull ma jmur dejjem qed jiżdiedu. Fl-istess rapport ħareġ aktar biċ-ċar kif id-droga sintetika qed tħalli impatt aktar aggressiv fuq il-ġisem tal-persuna, speċjalment ukoll fuq is-saħħa mentali.